għandi miegħi l-avukat Dr. Domma l-avukat Rodolfo Aragonesi, għax dejjem interessak bħala doktor. U doktor għandna diversi tajjeb. Mhux doktor tabib, ġifieri. Mhux tabib, fis-sens. Avukat. Avukat. Nibdew bil-programm, tindirizza il-programm ħalli nipprova. Iva, mela. Ikolli kollox sew. Semmulkom. Dan huwa ir-raba' episodju tal-programm li jisejjaħ Ġeopolitika. Ġeopolitika minn forsi ma jafx fisser il-politika internazzjonali, globali, dinjija. U llum is-suġġett tal-lum huwa il-gwerra globali, il-gwerra ekonomika globali li qed issir bħalissa. Trid għandna 4 clips illum mhux ħażin naħseb bħala numru iktar minn 20 illum. 28. 28 b'kollox. Għax kollha daħħal, anzi 29. Għax kollha daħħal waħda. Iva. U xtaqt milli nibdew bl-ewwel wieħed fejn nitkellmu ftit bħala introduzzjoni tas-suġġett ta' din il-battalja jew gwerra ekonomika li qed issir id-dinja kollha. Dinja kollha din ngħidu, maħniex nitkellmu għal Malta, aħna din nitkellmu fuq affarijiet internazzjonali id-dinja kollha li ovvjament jinkludu wkoll il-Gżejjer Maltin. Mela jekk Mario nibdew fuq l-ewwel sejjaħ il-BRICS, il-BRICS Nations, il-BRICS xikun. Dawn huma 5 pajjiżi illi naqdu li huma il-Brażil, ir-Russja, l-Indja, iċ-Ċina u l-Afrika t'isfel. Għalhekk huwa BRICS. Dawn ftit snin ilu iddeċidew illi jibdew jaħdmu flimkien biex jorganizzaw ruħhom b'mod finanzjarju b'mod differenti milli kienu qegħdin jaħdmu qabel. Illum il-ġurnata d-dinja kollha tista' tgħid il-policies finanzjarji huma bbażati ħafna fuq il-policies tal-IMF u tal-World Bank. L-IMF hija l-International Monetary Fund, diġà semmejnihom daw f'episodju ieħor. U ma temm ukoll il-Bank of International Settlements li hija tipo Central Bank għas Central Banks, għal-banek kollha Central Banks tad-dinja. U dawn il-pajjiżi ilhom jaħsbu illi hemm wis influenza min-naħa tal-punent, min-naħa tal-pajjiżi li kellhom ħafna imperi biex niftehmu il-kolonjaliżmu tal-passat li għandhom ħafna saħħa u influenza fuq l-IMF u fuq il-World Bank. Allura huma il-BRICS bdew jippruvaw jorganizzaw mhux is-sistema tagħhom, ma jagħmlu sistema wkoll li tiġi parti tista' tgħid mis-sistema finanzjarja globali. Għalhekk bdejna minn hemm ħalli konna daqsxejn background fuq dawn il-pajjiżi kif qegħdin jimxu. Jekk immorru fuq it-tieni feature li huwa follow-up, dana hawnhekk qed jitkellem fuq il-huge potential role ta' dawn il-pajjiżi il-BRICS in achieving the 2030 agenda. Ta' min jgħid li dawn il-5 pajjiżi kif rajna fl-ewwel artiklu hemm 4 pajjiżi oħra illi jew diġà applikaw biex jissieħbu mal-BRICS jew moħħhom biex japplikaw. Dawn huma l-Arġentina, l-Arabja Sawdita, it-Turkija u l-Eġittu. Il-5 pajjiżi il-BRICS diġà għandhom il-popolazzjoni flimkien x'intaqadhom ta' kważi 3 biljun ruħ, ġifieri kważi tista' tgħid nofs il-poplu tad-dinja. X'in ovvjament iżid dawn l-4 li għadni kif semmejt ħażid iktar minn 250 miljun ruħ oħra. Mela hawnhekk qed jitkellem fuq it-2030 agenda u qed jgħid li dawn il-5 pajjiżi għandhom ir-rwol kbir f'dil 2030 agenda li hija
ekonomika ta' social development. Jekk nidħlu fit-tielet waħda hawnhekk għandna dokument tal-ġnus Magħquda li jisimgħu Transforming Our World u dana qed jitkellem fil-fatt dokument fuq dak li jissejjaħ il-Sustainable Agenda 2030 Agenda for Sustainable Development. Xtaqt illi Mario tinżel għall-artiklu 27 mill-ewwel, xtant għandna dokumenti ma ħanix għannoqdu naqrawhom kollha. L-importanti li nagħmlu referenza lihom anki għal min huwa interessat ikun jaf ftit iktar. Di l-Aġenda 2030 hija 27 din ngħidu artiklu 27. Għaliex qed insemmija? Għaliex jekk inti trid tipprova tifhem l-andament tal-iżvilupp ekonomiku u l-policies id-dinja kollha fuq l-ekonomija, trid tifhem illi hemm dan il-dokument, dan il-proġett li huwa endorsed mill-nazzjonijiet minn ġnus Magħquda li titkellem fuq Sustainable Development għal sas-sena 2030. Hawnhekk fost affarijiet oħra dan id-dokument hawn ħafna nies li qegħdin jikkritikawh għax qed jgħidu bis-saħħa ta' dawn il-policies ħanispiċċaw nagħmlu ħafna affarijiet li ikunu ifimni forsi dubjużi fuq livell morali, eċetera. Jiena naħseb illi bħala dokument mhux il-każ. Għax dak dokument min jidħol fih u jibda jaqrah, jgħid dan id-dokument huwa qed tikopri idealiżmu totali tista' tgħid, aw idealiżmu kemm trid. Jiġifieri il-guidelines, it-targets dan id-dokument huma fenomenali. Jekk pereżempju naqraw l-artiklu 27, jgħidlek will seek to build strong economic foundations for all our countries. Tista' tella ftit. Sustained, inclusive, tella kemm għax ma nistax tara. Sustained, inclusive, and sustainable economic growth, essential for prosperity. This will only be possible if wealth is shared and income inequality is addressed. We'll work to build dynamic, sustainable, innovative, and people-centered economies, promoting youth, employment, and women's economic empowerment. In particular, and decent work for all. Will eradicate forced labor, human trafficking, and end child labor in all its forms. All countries stand to benefit from having a healthy and well-educated workforce with the knowledge and skills needed for productive and fulfilling work and full participation in society. M'hemmx għalfejn komplu naqraw, imma dan diġà qed jagħtina indikazzjoni illi l-idejat illi qed jiġu indorsjati mill-ġnus Magħquda huma nobbli ħafna. Mela, il-mistoqsija hi fejn sejrin? Aħna qegħdin navviċinaw il-goals ta' dan il-project, il-2030 Development Goals, jew le. Għax kulħadd jista' inħobb insemmi l-Father Christmas, għax kulħadd jifhimha. Jiġi Father Christmas dejjem jiġi b'ħafna rigali għal kulħadd u xek. Jiġifieri bejn il-teorija, l-idealizmu u l-prattika ħafna drabi jkun hemm baħar x'jaqsam. Mela aħna l-idea tal-lum ħan nippruvaw naraw u nifhmu x'qed isir fid-dinja b'mod ekonomiku, mhux għax jiena xi ekonomist biex niftehmu, jiena nagħmel riċerka fuq ġeopolitika. Imma l-ekonomija tad-dinja tant hija importanti illi mingħajrha m'għandekx ġeopolitika. Il-ġeopolitika hija mfassla fuq l-ekonomija. Jekk ma tifhimx l-ekonomija dinjija, allora m'intix ħatasal biex tipprova tifhem il-ġeopolitika.
Jekk naqbdu l-artiklu li jmiss, hawnhekk naħseb ħafna nies semgħu illi kien hemm problemi ġewwa l-Olanda. Għax il-bdiewa ġewwa l-Olanda bdew jipprotestaw. Issa hawnhekk tellajna artiklu illi huwa mhux ta' dis-sena, għax ħafna nies semgħu bil-problemi tal-lum. Din ilha ġejja diġà 3 snin. Għax skonda l-artiklu diġà konna nafu illi l-Olandiżi il-bdiewa bdew jipprotestaw għax qalu isma' daw l-idejat illi ħadd ippruvaw timponu fuqna illi rridu nniżlu b'mod drastiku dawn in-nitrate levels għal raġunijiet ekonomiċi u għal raġunijiet ambjentali, issa għal min forsi ma jafx background tiegħi huwa in parte ta' ambjentalist għax ħdimt ħafna fis-settur tal-ambjent. Ġifieri l-approach tiegħi qatt ma ħajkun kontra l-ambjent għax jiena dejjem nipprova niġbed favur l-ambjent għax jiena nara id-dinja bħala sustainable development trid tkun sustainable mhux ekonomikament biss imma ekoloġikament b'mod iktar naturali. Imma min-naħa l-oħra dawn il-bdiewa qalu isma' ma tistax taqbdu tal-quna u tieħdu dawn id-deċiżjonijiet mingħajr ma tikkonsultu tawna. U nispiċċaw ikonna problemi kbar bl-iskuża tan-nitrates biex ngħidu hekk. Jekk naqbdu għal feature li jmiss, ħanaqbdu naraw issa x'sar 3 snin wara ġifieri dis-sena. Di mela ġejja mill-inqas 3 snin mhijiex ħaġa ġdida. Dawn it-3 snin il-gvern Olandiż ma wasalx mal-bdiewa u bdew idaħlu policies biex jibdew jagħlqu ħafna farms ġewwa l-Olanda, meta ngħid farms ħafna minnhom li jkunu fuq animal husbandry, għax qalu li mhumiex jilħqu l-livelli meħtieġa tan-nitrates. Ġifieri bħala ambjentalist jiena naqbel fit-teorija, imma biex inti tibda tagħlaq dawn il-farms b'mod daqshekk drastiku, tajt mela għadna kif rajna id-development goals ta' 2030 tal-ġnus Magħquda fejn aħna għadna il-pajjiżi kollha jridu jippruvaw jimxu l-qudiem għal mhux għall-ambjent biss, ovvjament l-ambjent huwa parti importanti, imma l-affarijiet ukoll. U qegħdin naraw li ġo l-Ewropa stess qegħdin naraw li hawn dawn il-problemi ta' clashes mal-bdiewa qegħdin jagħlqu jew jeddu illi ħajjalqu ħafna minnhom. Jiġifieri nistgħu nimmaġinaw il-problemi f'pajjiżi oħra li jekk anki fl-Olanda ħajkollhom dawn il-problemi. Jekk naqbdu fuq li jmiss, għax aħna bdejna fuq l-istorja tan-nitrates. Il-nitrates, il-problema tan-nitrates ovvjament hija problema ta' tniġġis, imma problema wkoll l-ambjent in ġenerali. Jiena bħala ambjentalist u għaw ħafna ambjentalisti li jaħsbuha bħali. Fattur importanti biex inti tipprova jekk aħna veru rridu nissalvagwardaw l-affarijiet ambjentali, mela irridu niffukaw ukoll fuq il-foresti, mhux hekk. Għax il-foresti huma il-pulmuni tad-dinja. Il-foresti għal min ma jafx, is-siġar jixxorbulek il-carbon dioxide u jikkreawlek l-ossiġenu. Jiġifieri jekk hemm problema ta' livelli ta' carbon dioxide minħabba l-industrija, minħabba l-użu tal-fossil fuels, ovvjament anke fl-agrikoltura, allura inti tista' tindirizza wkoll il-problema tal-carbon dioxide billi tipproteġi l-foresti. Jekk inti m'intix qed tipproteġi l-foresti, ma għalfejn qed tipprova tagħmilha holier than the Pope biex nużaw espressjoni bl-Ingliż illi tibda tagħlaq dawn il-farms
fuq il-bażi tan-nitrates u mbagħad il-foresti laqas qed toħsibhom. Kif qegħdin narawha fuq dan il-headline Europe is driving tree loss across the world even as its own forest cover is increasing. Mhux biżejjed għalina bħala Ewropej illi il-foresti tagħna ġewwa l-Ewropa ma jitnaqsux, imma trid tara bħala konsumaturi aħna kemm qegħdin nikkonsmaw foresti, kemm qegħdin inżidu l-problemi mal-foresti minħabba l-konsum tagħna. Pereżempju fil-każ tal-palm oil u affarijiet oħra illi qegħdin jikkaġunaw ħafna deforestation. Qed insemmiha di għaliex jekk irridu nippruvaw nifhmu kif iddur ir-rota ekonomika tad-dinja, ma tridx tħalli barra xi fattur minnhom, trid tara l-fatturi kollha. Wara li di ta' deforestation nistgħu naħseb naqbdu u nagħtu daqsxejn background ta' xi 70 sen ilu l-interessi ekonomiċi fid-dinja. Hawnhekk nistgħu naraw artiklu fuq li sar ġewwa l-Iran fid-1953 fejn kien hemm kolb tal-istat u kienu neħħu il-President li kien hemm ġewwa l-Iran li kien jismu Mossadegh. Dan il-kolb tal-istat sar bl-appoġġ ta' ħafna elementi mill-punent, inkluż mis-CIA tal-Istati Uniti. Għaliex? Għaliex kien hemm interess fil-punent mill-Istati Uniti, mill-Ingilterra, illi l-industrija taż-żejt li ovvjament hija b'saħħitha ġewwa l-Iran ma tiġix kontrollata mill-gvern tal-Iran għaskapitu tal-interessi tal-kumpaniji tal-punent. Allura ħelsu mill-President u bidlu il-gvern. Mbagħad kellhom ix-xah tal-Iran għal diversi snin, xi 25 sena, u mbagħad anki kien hemm rivoluzzjoni oħra u kienu neħħuh. Jiġifieri l-interessi ekonomiċi kważi tista' tgħid minn hemm bdew wara t-tieni gwerra dinjija. Għax wara t-tieni gwerra dinjija kellna dak li jissejjaħ neokolonjaliżmu fejn minflok ikollok kolonja u tgħid isma' dil-kolonja hija tiegħi, tipprova tkompli tikkontrolla l-industriji l-kbar li jkollhom dawk il-pajjiżi illi jkunu ħadu l-indipendenza. Tajt malfejn nitkellmu fuq di li saret fil-1953. Biex intikom daqsxejn background, illi dak li qed isir illum huwa eżattament l-istess ħaġa. Jiġifieri isa did-diska li bdiet b'każ bħal dan tal-kolb tal-istat ġewwa l-Iran għadu jsir illum fuq livell globali, fuq livell dinjija. Fil-fatt minn hawn nistgħu naqbżu għal dak li kienet isir ftit snin ilu ġewwa l-Venezuela li huwa pajjiż ieħor li għandu ħafna żejt. Naħseb it-telespettatura jibdew jindunaw illi ħan nitkellmu ħafna fuq l-interessi tal-industrija taż-żejt illum għaliex il-Venezuela tipproduċi ħafna żejt u il-reserves li għandha huma enormi. U l-istess ħaġa kien hemm ħafna sanzjonijiet l-iktar fuq inizjattiva tal-Istati Uniti kontra il-Venezuela. U hekk skont l-artiklu qed jgħidlek sanctions of mass destruction, America's war on Venezuela. Jiġifieri, hawnhekk qegħdin jużaw il-kelma gwerra kif użajna aħna fit-titlu ta' dan l-episodju. Il-gwerra mhux militari, gwerra li hija gwerra ekonomika. Għax il-sanzjonijiet huma tip parti minn gwerra ekonomika. Inti tista' tipprova tkisser pajjiż mhux billi tattakka biss bil-missili u bil-militar u tagħmel invażjoni, tista' tattakka b'mod ekonomiku. Wara għandna każ ieħor tas-Sirja fejn jekk tista' tella sanctions nerġgħu nitkellmu fuq sanzjonijiet, crippling
the Syria that was once proudly and steadily growing. Ġifiri pajjiż ieħor illi kienet jiżviluppa mhux ovvjament konsidrat bħala pajjiż avvanzat ekonomikament u kif naħseb ħafna nies għadhom jiftakru kien hemm ħafna sanctions kontra Sirja. Issa ta' min jgħid illi kull darba jkun hemm dawn is-sanzjonijiet dejjem ikun hemm xi raġuni li ttella bħala bażi ta' dawk is-sanzjonijiet. Jew kontra l-Iran, kontra Sirja, kontra Venezuela, l-istess ħaġa kontra l-Iraq, kien hemm sanzjonijiet kontra l-Iraq qabel ma kien hemm l-invażjoni it-tieni gwerra kontra l-Iraq. Ġifieri Iraq ukoll ovvjament huwa pajjiż li għandu ħafna żejt. Ġifieri biex nippruvaw nifhmu l-ġeopolitika irridu namlu dak li jissejjaħ joining of the dots u xek, Mario. U naraw, isma, kull darba jkun hemm dawn is-sanzjonijiet veru għax hemm raġuni valida tal-li dawn il-pajjiżi jiġu attakkati ekonomikament, jew kombinazzjoni li naraw dawn il-kombinazzjonijiet illi dawn il-pajjiżi kollha li għandhom tant żejt qegħdin jiġu it-targetjati. Allura nibdew ngħidu jekk qed jiġu it-targetjati għal raġunijiet tajbin jew għal raġunijiet sina. Kummerċjali. Issa, ma jfissirx illi qegħdin naqbżu għal xi gvern illi huwa dak li ngħidu insejħu awtoritarju, authoritarian reġim, illi forsi id-demokrazija mhijiex avvanzata. Dana hawn ħafna pajjiżi fid-dinja fejn id-demokrazija mhijiex b'saħħitha. Imma dika ma tkunx bażi illi tibda tattakka ekonomikament. Tantu hekk illi il-United Nations Charter li qed tirregola il-liġijiet internazzjonali għad-dinja kollha tgħidlek illi sanzjonijiet ma sax taqbad u tfajjarhom għax tiddeċidi int bħala pajjiż. Suppost joħorġu minn United Nations, u issa niġu għalija, imma qabel ma niġu għalija jekk mittella l-artiklu li jmiss ta' Sirja. Qegħdin naraw, aħna din nitkellmu 5 snin ilu da. Dak iż-żmien illi kien hemm iktar kienet qed tiġi targetjata. U hawnhekk l-artiklu, il-titlu qed jgħidlek tista' tella ftit. Syria, it's all about the gas pipeline. So dan huwa naħseb suġġett prinċipali tal-lum, il-ġlieda ekonomika dinjija hija biċċa kbira minna hija ġlieda fuq iż-żejt u fuq il-gas. Min jista' iwassal il-prodotti tiegħu għal pajjiżi oħra, ovvjament ikun hemm saħħa ekonomika. Minn hawn tista' iddur għall-artiklu li jmiss u naraw illi fil-fatt ftit snin ilu xi ħadd kien attakka il-pipeline ġewwa Sirja wkoll għax is-Sirja għal min ma jafx għandhom iż-żejt ukoll. U qegħdin naraw dan huwa datat is-sena l-oħra, Settembru, ġifieri qabel ma bdiet tikber il-kriżi ġewwa l-Ukrajina, sena u xahar ilu kienu attakkawla is-Sirja il-gas pipeline, causes brief power outage. Jiġifieri dawn l-attakki fuq il-pipelines mhumiex xi ħaġa illi tgħid ma jsirux. Fis-sens illi għax issa ħanaslu għall-attakk ġdid ta' pipeline ieħor li kien fin-news reċentement. Dawn huma affarijiet illi għal min joqgħod attentu jara x'qed isir fid-dinja. Jara illi hemm attakk fuq l-industrija, fuq l-infrastruttura, fuq min qed immexxi il-gvernijiet fejn għandhom din is-saħħa ta' żejt u ta' gas.
Mela, attakkawlhom il-pipeline ġewwa Sirja. Imma fl-istess ħin, jekk naqbdu u naraw headline ieħor, qegħdin naraw illi nil-frattemp ftit snin ilu l-Iżrael tat liċenzji ta' oil drilling fuq il-Golan Heights. Il-Golan Heights kienu u għadhom legalment parti mis-Sirja. U dan skont dan il-headline Israel grants first Golan Heights oil drilling license to Dick Cheney linked company. Dick Cheney min kien? Dick Cheney kien il-Viċi President tal-Istati Uniti taħt il-Presidenza ta' George Bush Jr. ġifieri. Dak iż-żmien meta kienu attakkaw l-Iraq. Issa tgħid għaliex hija importanti di. Għax il-Golan Heights tagħmel parti mis-Sirja. Malra kif ġiet l-Iżrael taħt il-liċenzja? Għax meta kellhom il-gwerra fin-1973, l-Iżrael ħadet il-Golan Heights mis-Sirja. U għavolja kien hemm ħafna riżoluzzjonijiet mill-Ġnus Magħquda illi di tirrilaxxja il-Golan Heights u terġa' tagħti l-kontroll u l-amministrazzjoni tal-Golan Heights lis-Sirja. L-Iżrael qatt ma aċċettat. Żammet il-Golan Heights hija sess dawn is-snin kollha. Ġifieri din ngħidu 50 sena. 50 sena. Ġifieri din hija kontra il-liġi internazzjonali mhux għax qed ngħid jien. Għax x'in tara ir-reżoluzzjonijiet tal-Ġnus Magħquda, tal-General Assembly tal-Ġnus Magħquda, tara illi tul diversi snin kienu għajdini sejħu lill-Iżrael biex tirrilaxxja il-Golan Heights. F'50 sena tista' tgħid kien hemm de facto annexation. Imma id-de facto annexation spiċċa wkoll annexation. De facto ġifieri jisni jiena ma ħadx xi ħaġa legalment, per eżempju. Il-possess, ħadd il-possess tagħha, per eżempju, għandek mutur, jiena ħadlek il-mutur, u minix qed ngħid il-mutur tiegħi, imma qed inżomm il-mutur jien, allura fattwalment qisu sar tiegħi għax qed inżommu jien, qed nużah jien, u inti ma tistax tużah. Mela avolja minix qed ngħid illi legalment huwa tiegħi, imma jien qed nużah. Iġviri dakka aħna l-avukati nħobbu nusaw xi kliem. Da xejn iktar tekniku, l-ewwel Latin, de facto, ġifieri skont il-fatti jiġi jisu tiegħi avolja minn qed ngħid illi tiegħi skont il-liġi. Imma daw ħadu pass ieħor il-qudiem. Għax l-Iżrael jekk inti tara l-artiklu li jmiss Israeli annexation of the Golan Heights 1981. Mela wara xi 8 snin għaddew liġi fil-Parlament stess jew riżoluzzjoni mill-Parlament tal-Iżrael fej qalu liġi fil-fatt. A law enacted by the Knesset, ġifieri il-Parlament tal-Iżrael fin-1981 by a vote of 63 for 21 against fuq l-inizjattiva tal-Prim Ministru dak iż-żmien Menachem Begin and his government. The law unilaterally extended Israeli jurisdiction and administration to the Golan Heights. This effectively constituted an annexation of the territory that was occupied from Syria during the 1967 Six-Day War. Skużawni kont semmejt il-gwerra l-oħra tal-1973, mentri fil-fatt di ġiet okkupata minn 1967. Mela, dina, except for a small portion detached from it as part of the 1974 Israel-Syria disengagement agreement, ġifiri anki, kellem żewġ gwerel fil-fatt bejnietom. Mela, jekk naqbdu għall-artiklu li jmiss,
il-ġnus Magħquda qalu li di kienet illegali. Għaddiet Resolution 497 u jekk naraw daqsxejn id-dettalji tagħha. Daqsxejn nirqa' mal min forsi jista' jaqra huwa stess, bażikament qed jgħid illi dina l-annexation kienet illegali. Ekku, mela. Tista taqbad fuq li jmiss. Issa, għaliex semmejna dawn għax għabdejna bl-espressjoni joining the dots, għalhekk qegħdin nippruvaw nsemmu dawn l-affarijiet għax huma kollha konnessi. Qabel ma ninżlu u nidħlu iktar fid-dettall fuq da dokument, qegħdin ngħidu illi hemm ħafna sanzjonijiet illi ċerti pajjiżi b'saħħithom jagħmlu sanzjonijiet ekonomiċi kontra pajjiżi oħra. Fejn dawk il-pajjiżi iż-żgħar isofru b'mod ekonomiku. Allura għalhekk tista' tgħid illi hemm tip ta' gwerra ekonomika li hija għaddejja u ilha għaddejja ħafna snin. Imma jekk tara dan id-dokument li huwa importanti of course, importanti ħafna għax dan huwa iċ-charter jekk inti tista' tinżel mill-ewwel għall-artiklu 39, dan huwa iċ-charter tal-United Nations tal-Ġnus Magħquda. Iċ-charter kif għadna hija l-liġi prinċipali illi tirregola il-liġi internazzjonali fid-dinja. Mela, jekk titla' hawnhekk dejna fit-39 il-kapitlu 7. Kapitlu 7 jitkellem. Iva, 39. Kapitlu 7, jekk jafhem. Il-kapitlu 7, action with respect to threats to the peace, breaches of the peace and acts of aggression. Hawnhekk qed jgħid meta jkun hemm problema bejn il-pajjiżi, jidħlu il-Ġnus Magħquda permezz tal-Kunsill Ġenerali, del-General Assembly, ċoe imma wkoll b'mod iktar speċifiku is-Security Council tal-Ġnus Magħquda. U tipprova tirregola ir-relazzjonijiet bejn dawn il-pajjiżi fejn ikun hemm dawn il-problemi. Issa jekk inti tinżel għall-artiklu 41 jgħidlek speċifikament the Security Council may decide what measures not involving the use of armed force are to be employed to give effect to its decisions, and it may call upon the members of the United Nations to apply such measures. These may include complete or partial interruption of economic relations and of rail, sea, air, postal, telegraphic, radio and other means of communications, and the severance of diplomatic relations. Mela, għaliex qegħdin naqraw għadi? Għax dina tifforma l-bażi tas sanzjonijiet ekonomiċi. Mela, għandna kif tkellimna minna tista' tgħid nofsija nitkellmu fuq is-sanzjonijiet ekonomiċi. Imma il-biċċa kbira tas sanzjonijiet ekonomiċi li jeżistu fid-dinja mhumiex qed jiġu iddikjarati mill-Ġnus Magħquda, mis-Security Council tal-Ġnus Magħquda. Issa tgħid imma forsi ma jkunux jistgħu jiġu iddikjarati għaliex fis-Security Council hawn pajjiżi li għandhom tista' tgħid a right of veto. Jekk jagħmlu veto fuq xi proposta ta' xi riżoluzzjoni, dik ir-riżoluzzjoni ma tgħaddix. Mela, l-Istati Uniti jistgħu jagħmlu veto. L-Ingilterra wkoll, Franza wkoll, iċ-Ċina u r-Russja. U l-Franza. Imma għalfejn għamlu għadi, għax dawn il-pajjiżi kienu b'saħħithom
U ma ridu jevitaw illi xi ħadd jattakka jew jagħmel xi sanzjonijiet mhux bil-kunsens ta' wieħed minn dawn il-pajjiżi biex jevitaw li jkun illi titkabbar il-problema u tispiċċa b'ħafna sanzjonijiet u tispiċċa b'ħafna gwerer. Għalhekk saret hekk, jiġifieri mhijiex sistema perfetta, imma il-perfezzjoni ma teżistix, mhux hekk Mario. Jiġifieri il-liġi hija li għamluha kif għamluha għax ħasbu illi dik kienet l-aħjar metodu biex tkun tista' taħdem. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar dawn is-sanzjonijiet hawn ħafna esperti fil-liġi internazzjonali illi jargumentaw u jiena naqbel magħhom mod akademiku legali. Jargumentaw illi dawn is-sanzjonijiet illi mhumiex sanctioned, mhumiex endorsed mill-ġnus Magħquda huma kontra il-liġi internazzjonali. Mela, għalhekk qegħdin nitkellmu u bdejna bit-titlu Gwerra ekonomika dinjija. Għaliex inti meta tagħmel tattakka pajjiż billi tattakka l-infrastruttura u trade, il-negozju, il-kummerċ u tagħmel sanzjonijiet ekonomiċi, inti tkun qed tattakka. Mela semmejna s-Sirja, semmejna anki l-Iraq, semmejna l-Venezuela, semmejna u hemm ovvjament hemm ħafna iktar pajjiżi li kienu soġġetti għal dawn is-sanzjonijiet. U min ikollu ħafna saħħa ekonomika jgħidlek min jikser dawn is-sanzjonijiet, min ħajjagħmel kummerċ ma' dak il-pajjiż, jiġifieri immaġini jien għandi kumpanija u ngħid dawn huma sanzjonijiet maħruġin minn xi pajjiż ieħor. Jiena ġej minn Malta, jiena xorta inkompli nagħmel kummerċ ma' dak il-pajjiż illi qegħdin jagħmlulu sanzjonijiet ekonomiċi. Jistgħu jiġu u jgħidu mela jiena ħanagħmel bojkott lill-kumpanija tiegħek. Għax jiena ħriġ sanzjonijiet ekonomiċi kontra it-tali pajjiż. Inti qed tkompli tagħmel kummerċ miegħu u qed tikser dawk is-sanzjonijiet li jiena ħriġt bħala pajjiż u inti avolja inti qiegħed f'pajjiż ieħor jiena ħanamel bojkott tal-kumpanija tiegħek. Allura ħafna kumpaniji id-dinja kollha jibżgħu illi jkomplu jagħmlu negozju ma' dak il-pajjiż, jibżgħu jiksru dawk is-sanzjonijiet illi jkunu ħarġu minn xi pajjiż ieħor. Jekk huwa pajjiż b'saħħtu bħall-Istati Uniti u inti għandek ħafna kummerċ ukoll mal-Istati Uniti, tgħid jiena ma rridx nitlef dak il-kummerċ kollu li għandi mal-Istati Uniti għax ħan nispiċċa nagħmel xi kummerċ mas-Sirja, pereżempju, għax forsi nagħmel ftit mas-Sirja, ma tara kemm ħan nitlef. Jiġifieri qed taffettwa mhux pajjiż biss, imma anke ħafna kumpaniji oħra ta' ħafna pajjiżi oħra illi minn hawn u minn hemm jispiċċaw ikunu parti minn din logħba. L-Amerikani qatt ma għamluhom sanzjonijiet. Min ħajamillhom sanzjonijiet? Għax l-ewwel ħaġa li jgħidu jekk ħadd tipprova tagħmel jgħidulek għax dik illegali u mbagħad tiġi, mbagħad jagħmlulek veto fis-Security Council, imma għalhekk hu kif jgħidu l-Ingliżi what's sauce for the goose is sauce for the gander. Issa jew ħadkun legali għal kulħadd, jew ħadkun illegali għal kulħadd. Ma tistax tiddeċidi u tgħid jiena ħanagħmel sanzjonijiet kontra pajjiż ieħor, għax dak jiġi attakk. Mhux attakk militari, attakk ekonomiku huwa tip ta' gwerra. Għalhekk semmejna gwerra ekonomika u fil-fatt għaddejja u ilha għaddejja gwerra ekonomika dinjija għal ħafna snin. Imma issa wasanna fl-istadju fejn qed issir ħafna iktar serja milli kienet. U forsi minn hawn nistgħu naqbdu għal l-iktar kriżi reċenti u topical li għaw. U għaw skont dan l-artiklu, il-headline tiegħu Biden, il-President Biden, his broken promise to avoid war with Russia may kill us all.
Issa, għaw min jgħid dan għad jeżaġera make il-asol. Imma il-punt hawnhekk huwa illi il-President tal-Istati Uniti qal illi rridu jevitaw konfront u gwerra mar-Russja. Imma x'in naraw kif bdew jiżvolġu l-affarijiet dawn l-aħħar ftit xhur jekk naqbdu għal dak li jmiss. Nistgħu naraw illi l-President tal-Parlament Ewropej li kif nafu tinsab ċittadina Maltija, Dr. Metsola, għamlet intervista, aċċettat li tagħmel intervista ma' CNN. U fis-CNN il-President tal-Parlament, Dr. Metsola, qalet Europe should and could do more in providing military assistance to Ukraine. EU Parliament President says. U jekk tinżel nistgħu naraw l-ewwel ftit. European Parliament President Roberta Metsola told CNN on Monday, minna li għadda fil-fatt, that the EU needs to do more to help Ukraine in light of Russia's escalation by providing more military equipment. Umbat, ġiet ikkwotata hawnhekk, I think all countries could and should do more, Metsola told. What we've seen today shows that Russia will continue to escalate. Further, how are we going to respond? If our response is not proportionate to the escalation, then we're just going to keep seeing him killing more people. Issa, l-ewwel ħaġa li jiena nara bħala kummentatur tal-ġeopolitika tal-affarijiet internazzjonali hija il-President tal-Parlament Ewropej qed titkellem bħala rappreżentant tal-Parlament Ewropej jew qed titkellem qisha rappreżentant tan-NATO. Għax in-NATO inti għandek alliance bejn pajjiżi tal-punent fejn il-kuntratt l-agreement bejnietom jgħidlek illi jekk qed tattakka wieħed minnhom l-oħrajn kollha jiġu biex jiddefendu huma marbutin biex jgħinu jassistu jiddefendu dak il-pajjiż li qed tattakka li huwa membru tan-NATO. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq l-Ukrajina li mhijiex membru tan-NATO. Imma dak huwa diskors ieħor. Jekk inti titkellem fuq assistenza militari u inti qed titkellem għan-nom tan-NATO, tagħmel sens. Imma ngħid jien jekk qegħdin nitkellmu fuq l-Unjoni Ewropea li hija bbażata fuq il-kummerċ, għaliex qed titkellem fuq assistenza militari? Issa hawn min ħajjed għax l-Ewropa għandha il-dritt illi tfassal il-foreign policy tagħha. Fair enough, mid-darba ewwel. Imma foreign policy hija ħaġa u assistenza militari hija oħra. Jiena bħala ċittadin Ewropej kont nistenna illi l-Ewropa u biex niftehmu jiena mhix qed ngħidlek biex naqbes jew għal wieħed jew għal ieħor għax jiena bħala ċittadin Ewropej jiena rrid nara inħoss l-importanza tal-paċi fid-dinja kollha, imma b'mod partikolari ġewwa l-Ewropa. U x'hekk, jekk ħaniġbdu lejn xi interessi, ħaniġu lejn l-interessi tagħna tal-Ewropej. Huwa fl-interess tal-Ewropa illi minflok l-Ewropa tipprova tagħmilha ta' medjatur qed tibgħat armi lill-Ukrajina minflok tagħmilha ta' medjatur. Jekk naraw l-artiklu li jmiss, hawnhekk why NATO needs to plan for nuclear war. Ma dawn huma imma possibbli
illi minnet jitkellem fuq dawn l-affarijiet, inkluż il-President tal-Parlament Ewropej, ma jindunawx illi b'din-lingwa, b'din narrattiva biex nibatu iktar armi lill-Ukrajina. Qegħdin nagħmlu xi ħaġa illi tista' tasal mhux għal gwerra ekonomika biss, imma gwerra militari wkoll globali. Mario, ġifieri ma nafx. 5 snin, 10 snin millum, jekk nerġgħu nitkellmu jekk xi ħadd isaqsi il-President li huwa President illum 10 snin millum, jgħid isma' inti kont President 10 snin ilu fit-2022. M'għandu ngħidx illi b'dak l-atteġġament spiċċajna gwerra dinji oħra. Insejna illi diġà għaddejna minn żewġ gwerer dinjija. Insejna illi it-tieni gwerra dinjija spiċċat bl-użu tal-armi nukleari. Isna rridu, forsi hemm xi interess biex nbieħu tal-armi? Nifhimni l-interess ekonomiku biex jibda is-settur l-industrija tal-armi hija b'saħħitha, hija enormi. U meta pajjiżi d-dinja tgħaddi minn xi kriżi finanzjarja, dejjem jaraw kif ħaj iżidu s-saħħa ekonomika billi iżidu il-gwerer, iżidu l-armi. Sfortunatament, din hija l-istorja mhux l-opinjoni tiegħi. Jekk tara l-istorja, tara ħafna drabi illi meta jkun hemm problemi ekonomiċi qishom jirrikorru għal xi gwerra. Issa jiena mhix qed ngħid hekk, aħna m'għandniex interess illi jiena m'għandix aġenda biex niġbed l-naħa laqas oħra. Jiena qed nara minn naħa akademiku, imma mhux akademiku biss, għax akademiku mhux fis-sens illi hija xi ħaġa illi hija il-bogħod mir-realtà tagħna ta' kuljum, għax sfortunatament dil-kriżi qed taffettwa lil kulħadd u x'hekk. Ġifieri mhix imma xorta jien qed nara, qed nipprova nifhimha mill-att akademiku. L-Ewropa għandha l-irwol illi tipprova tagħmilha ta' medjatur bejn l-Ukrajina u bejn ir-Russja, mingħajr ma nqogħdu nidħlu min għandu raġun min m'għandux raġun. Minix qed ngħidlek min għandu raġun min m'għandux raġun. Anki jekk parti għandha ħafna raġun u parti oħra għandha ftit jew m'għandix raġun, imma inti trid tagħmilha ta' medjatur. Mhux tara kif ħadd tagħmel biex tkeskes u tipprova iżżid l-armi. Mela jekk naqbdu fuq dik l-artiklu li jmiss. Xtaqt nidħol daqsxejn fil-background tal-Ukrajina. Issa l-Ukrajina tinsab wieħed mill-pajjiżi l-iktar foqra li hawn fl-Ewropa. Ħannibdew minn hemm. U daw kellhom kriżi ekonomika kif għandhom ħafna pajjiżi. U daw isselfu mill-IMF. Aħna bdejna l-programm illum il-punto di partenza kienet is-saħħa l-irwol tal-IMF, il-World Bank u il-counterbalance istatajt ta' dawk il-pajjiżi illi ridu ifittxu alternattiva. Mela, hawnhekk l-IMF qalu isma' ħantukom dawn il-loans li ovvjament tridu tħallsuhom lura u bl-interessi. Imma bil-kondizzjonijiet illi tridu taqtaw tnaqsu il-pensjonijiet u aid to infants kif qed jara jgħid hawnhekk to protect the bondholders. Danna kien qegħdin ngħidu fil-2014 biex niftehmu mhux issa. Ivi minn hawn kienet dritt il-problema, dik kellhom il-problema jekk taqbad l-artiklu li jmiss. Fil-fatt dan is-self
Le, wara s-servi l-Ukrajina. Le kien hemm waħda tal-pensjonijiet. Issa daw il-pensjoni, il-problema illi kien hemm fit-2014 kien hemm bdiet il-problema tal-konflitt bejn il-Gvern Ukrajina il-ġdid u dawk iċ-ċittadini tal-Ilvant illi ħafna minnhom il-maġġoranza kienu ta' oriġini Russa. U dawn il-pensjonijiet iktar missew dawk in-nies illi kienu ta' oriġini Russa ġewwa l-Ukrajina milli dawk il-ċittadini l-oħra ġewwa l-Ukrajina. U di kienet waħda mill-raġunijiet il-għala dawn in-nies tal-Ilvant tal-Ukrajina dew iħossu li jridu jitilqu mill-gvern. Issa minix ħanqod nidħol fil-meritu għandhom x'raġuni jew m'għandhomx raġuni. Imma xi ħaġa trid timbuttak inti biex tiddeċiedi dan bħal meta żwieġ jekk xi ħadd ħajjipprova jitlob id-divorzju xi raġuni jkun hemm, issa ma jfissirx li ħataqbel miegħu jew magħha, imma ma tistax tippretendi raġunijiet m'hemmx. Jiġifieri trid tkun raġonevoli biex tipprova bħala Ewropej aħna din ngħidu, jekk hemm parti mill-Ukrajina illi qed tħoss illi hija mhix qed tiġi trattata b'mod ugwali, għal iktar u iktar inti bħala medjatur trid tipprova tara kif ħadd irranġa dawn iż-żewġ partijiet. Issa fuq din nistgħu naqbdu l-artiklu li jmiss ovvjament naħseb min jinteressa ruħu fil-affarijiet internazzjonali jaf illi hemm problema. Ir-Russi ilhom jissupplixxu ħafna gas lill-Ewropa u dana ftit ġranet ilu xi ħadd attakka dak il-pipeline li jismu in-Nord Stream gas pipeline u kien hemm sabotaġġ fuq dak il-pipeline. Jiġifieri l-Ewropa bdiet tieħu l-istand illi ma kienx ħatieħu iktar gas mir-Russja. U mbagħad kif semmejna qabel kien hemm attakki fuq il-pipelines tas-Sirja, xi ħadd attakka il-pipeline ukoll bejn ir-Russja u li kienet tidħol għal ġewwa l-Ewropa. Jiġifieri f'każ illi daw ħajjispiċċaw jiftemu bejniethom għada pitada, teknikament ikun diffiċli jew impossibbli biex inti tkun tkompli tissupplixxi il-gas, għax għalhekk qegħdin jagħmluhom il-pipeline. Jiġifieri min għandu interess illi dak il-kummerċ ma jsirx għalhekk qegħdin nitkellmu fuq gwerra ekonomika, jara kif jagħmel biex jeqret biex jagħmel sabotaġġ kontra dawn il-pipelines. Inti taqbad fuq l-artiklu li jmiss, Mario. Aħna bdejna semmejna l-problema illi xi ħadd attakka l-Nord Stream pipeline. Hawnhekk hemm artiklu ieħor illi xi ħadd attakka dak il-pont illi għamlu bejn il-Krimea u r-Russja. Issa, jekk tiftakar aħna semmejna dak l-artiklu 41 tal-ċarta tal-Ġnus Magħquda jgħidlek illi inti ma tistax tattakka dawn huma affarijiet l-infrastruttura ekonomika illi huwa l-irwol tal-Ġnus Magħquda
biex jaraw x'passi ħajjieħdu biex jagħmlu pressure fuq xi pajjiż. Jiġifieri inti biex tattakka pont li huwa importanti prinċipali biex tattakka inti l-infrastruttura ta' pajjiż. U minnu biex niftehmu, biex naqbżu għal xi pajjiż jew naqbżu għal pajjiż ieħor biex niftehmu. Jagħmilha min jagħmilha. Jekk inti tattakka infrastruttura ta' pajjiż, dak jiġi att kriminali ta' gwerra. Għax hemm believe it or not, avolja pajjiżi ikunu fi stat ta' gwerra, hemm liġijiet illi jirregolaw il-gwerra. Ma tistax taqbad u tagħmel li trid, għax issa qegħdin ġew gwerra, jiena nagħmel li rrid, ma tistax. Għalhekk pereżempju fit-tieni gwerra dinjija, meta fetħu ħafna concentration camps u kellhom ħafna forced labor u slave labor f'dawk il-concentration camps, u mbagħad spiċċew mietu ħafna nies jew spiċċew fl-aħħar bdew joqtluhom ukoll, jiġifieri spiċċew minn slave labor camps għall extermination camps. Ma tistax taqbad u tagħmelhom dawn l-affarijiet ma tarax. Għax qiegħed f'gwerra. U l-istess ħaġa l-infrastruttura. Inti ma tistax taqbad u tkisser u tfarrak l-infrastruttura ta' pajjiż. Issa, tgħid imma dal-pajjiż Krimea għax pont huwa bejniethom, bejn il-Krimea u bejn il-mainland ta' Russja. Ġifieri taħt id-dispute huwa il-Krimea. Għax l-Ukrajna tgħid le dikja parti minn Ukrajna u ma naċċettawx illi kien hemm annexation tal-Krimea jew illi l-Krimea kellhom referendum u ddeċidew ta' min jgħid illi l-biċċa kbira taċ-ċittadini ġewwa l-Krimea kienu Russi. Jiġifieri min jgħid ir-referendum kien imbabas ma jagħmel sens għax anki l-President Jimmy Carter illi jagħmel fondazzjoni biex jissorvelja referenda u elezzjonijiet qal illi ma kienx imbabsa. Il-referendum li sar tal-Krimea. Snin ilu, le mhux dawn ir-reċenti tal-Krimea. Jiġifieri again hawn min ma jaqbilx illi għandha il-Krimea għandha l-jiet illi toħroġ minn pajjiż u min jgħid għandha. Għax jekk inti tara iċ-charter tal-Ġnus Magħquda, tgħidlek minn għalija l-ewwel artiklu, jgħidlek illi kull poplu, mhux kull pajjiż, jgħidlek kull poplu għandu dritt illi ikollu is-self-determination tiegħu, jiġifieri jekk irid ikun indipendenti, għandu dritt li jkun indipendenti bħala poplu, mhux bħala pajjiż. Jiġifieri jekk inti għandek parti minn pajjiż, dan il-każ il-Krimea, u jridu jitilqu mill-Krea, mill-Ukrajna. Ifhimni, il-poplu. U għandek jisabel imma il-poplu xi tfisser il-kelma poplu, mhux in-nies. Ma ġifieri hawn biex jitlaq ma' Malta l-argument. Ifhimni. L-Iskozja tista' titlaq mir-Renju Unit. Ifhimni. L-Isqallija tista' titlaq mill-Italja, Kalifornja tista' titlaq mill-Istati Uniti. Skont il-liġijiet. Tistax hija statu x'ikkalli. Ara, inti għandek liġi waħda li tirregola. U l-problema hi illi mhux kulħadd qed jaqbel fuq l-interpretazzjoni dik il-liġi. Il-liġi qed tgħidlek illi kull poplu għandu dritt fuq self-determination. Poplu? Poplu, ma għalhekk ma jsemmux il-kelma pajjiż jew nazzjon, elluk in-nies. Bis-saħħa ta' dak l-artiklu Malta kisbet l-indipendenza. L-istess dawk il-pajjiżi kollha ġewwa l-Afrika, l-Asja, iċ-Ċipru. Għax il-kolonji, dawn il-kolonji użaw din il-liġi biex jgħidu isma' qed tara skont il-liġi internazzjonali għandna dritt illi nakkwistaw l-indipendenza. Mela l-argumentu il-Katalonja għandhom dritt jakkwistaw l-indipendenza mill-Ispanja. L-Iskozja għandha dritt jew bil-forsi jkun hemm permess li tingħata mill-Ingliżi, mill-Parlament Ingliż.
Jekk l-istess, imma puntu, jiġifieri li għandek dak li jissejja fil-liġi preċedent. Fil-każ ta' Kosovo ftit snin ilu li ridet titlaq mis-Serbja, ovvjament għal min jiftakar kien hemm ħafna ġlied ġewwa il-pajjiżi tal-ex Jugoslavja. Il-Kosovo ridet titlaq mis-Serbja. Serbja ma riditx. U di irnexxiela takkwista l-indipendenza u telqed. Meta di ġiet iċċalenġjata fil-qorti internazzjonali, il-qorti ddeċidiet illi Kosovo kellha dritt illi takkwista l-indipendenza. Jiġifieri dak huwa preċedent internazzjonali. Issa, again, mhux biex xi ħadd jipprova jiġbed lejn naħa jew oħra, għax jiena il-liġi mhux il-liġi biss bil-miktub skont iċ-Charter tal-United Nations kif interpretata anki mill-qorti għax fl-aħħar mill-aħħar il-qorti għandha l-poter il-jed illi tinterpreta l-liġijiet, mhux il-qorti ma tiżax tinterpreta int u jien u kif irridu. Jekk ma naqblux imorru l-qorti, u mbagħad il-qorti tinterpreta l-liġi u tajt isma' Mario kellu raġun, jew Rodolfo kellu raġun. Jew forsi tnej kellhom raġun u xi deċiżjoni fin-nofs. Fimt? Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar min hemm trid tara l-liġi internazzjonali. Issa, mhux biex tiġbed lejn naħa oħra, xaw minn ħajajtux da jisu qed jiġbed lejn ir-Russi. Mhux għax qed niġbed lejn ir-Russi, għax ovvjament ir-Russja l-istess għamlet l-istess argument li għad mela il-Kosovo setat titlaq, mela il-Krimea għalfejn ma setax titlaq il-Krimea u l-istess id-Donbass u reġjunijiet oħra. Issa, jiena l-argument li kont għamilt. Donbass huwa kien suppost ngħidu hekk United Nations daħlet fih biex tara hekk ux leġittimu ngħidulu hekk. Ifhimni, id-dettalji tar-referendum jiena ma rajtonx ma nistax nesprimi ruħi u ma xtaqx nesprimi ruħi ma tħallx fid-dettall biżżejjed biex nara eżatt kif saru dawn ir-referenda. Imma in prinċipju jekk il-maġġoranza ma ġiex rikonoxxut minn Ewropea biex ngħidu għadi. Anke gvern Malta qal li mhux qed jirrikonoxxija. Iva, imma il-puntu illi il-Kosovo ġie rikonoxxut. Eżatt. Il-Golan Heights ma ġiex rikonoxxut illi l-Iżrael setat tieħu il-Golan Heights. Imma x'sar minn 1981 law? Billi kien hemm riżoluzzjoni tal-ġnus Mawda. X'sar f'40 sena? Mhux xorta baqa' taħt il-kontroll tal-Iżrael. U ma saru sanzjonijiet. U ma saru sanzjonijiet, mhux għalhekk qed ngħidu. Jiġifieri, again, biex tikkotaw l-espressjoni fl-Ingliż. What's sauce for the goose is sauce for the gander. Jew ħadd applika l-istess liġi b'mod ugwali. Jew m'intix. Għalhekk jiena semmejt il-Golan Heights għax jagħmel parti jifforma parti tal-argument tal-lum. Mintu jisuqinja kif narajin l-affari jisandek. Il-naħa li għandek l-alleati u l-Amerikani manaħa. U bad għandek il-naħa l-oħra li jisom li kunu daqxejn miksurin mal-Amerika u daċnafir. Dawk namlu l-om minn kollu, sanzjonijiet kif nimxu blit tal-ħadid. Ma mal-parti l-oħra li għal-Amerika mal-alleati raħħa, palmi Izrael per eżempju, dawk naħdu bil-mod u namlu l-om zizi. Għalek, two weights to two measures. Għalek aħna bdejna il-programm illum, Mario, billi nsemmu il-BRICS. Għax il-BRICS, Brazil, Russia, India, China u South Africa. Daw inaqdu fl-imkien u issa ħajkun hemm għada pitada l-Eġittu, l-Arġentina, l-Arabja Sawdita u Turkija. Illi ma jridux ikunu jimxu taħt kif tajt, l-inizjattiva ħanajdu hekk, l-inizjattiva minn pajjiżi b'saħħithom minn tal-punent issa.
Aħna ġejjin tista' tgħid minn naħa tal-pajjiżi b'saħħithom tal-punent le għax Malta żgħira u aħna konna kolonja, ġifieri nistgħu nissimpatizzaw ma' dawn il-pajjiżi illi bħalna qed jippruvaw jikbru jiżviluppaw ruħhom u ma jridux jiġu sottomessi kif ġiet sottomessa Ukrajina taħt l-impożizzjonijiet tal-IMF li qalula trid naqas il-pensjonijiet, l-assistenzi għat-tfal, eċetera, eċetera. U 2014. U l-istess il-Greċja ġiet l-istess ħafna impożizzjonijiet fuq il-Greċja u sebaħu dal-għam. Ġifieri din il-battalja, dil-gwerra ekonomika vera tista' tgħid qed tkopri d-dinja kollha. Għaliex dawn il-pajjiżi tal-BRICS u l-pajjiżi ġodda li ħajjissibħu magħhom, tista' tgħid hemm standoff bejn dawn u l-pajjiżi iktar tradizzjonali li kellhom ħafna saħħa. L-Istati Uniti, Franza, l-Unjoni Ewropea in ġenerali, Renju Unit, eċetera, eċetera. Din hija realtà. Jiena kieku issaqsini l-opinjoni tiegħi x'kont nagħmel, jekk jiena ħan nikkummenta ma' CNN, ma' xi media outlet, jiena ma kontx naqbad u niġbed, jien ikun noqgħod attent biex nipprova nifhem l-aġenda tal-pajjiżi b'saħħithom. Mhux immur niġri u ngħid isma' ħanatu ħafna armi lill-Ukrajina. Laqqas hija parti minn NATO. L-Unjoni Ewropea mhijiex NATO għax il-NATO hija NATO, l-Unjoni Ewropea hija Unjoni Ewropea. Fixkluhom imma m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin. Għax aħna l-Unjoni Ewropea mhijiex alleanza militari. M'għandniex għalfejn noqogħdu nitkellmu bħala Unjoni Ewropea fuq l-armi. U wara kollox, hawn xi ħadd illi jagħmel. Kif? Dr. Mezzola. Allora qegħdin ngħidu aħna li din qiegħda isa tkun isa jiena dik hija mistoqsija illi jiena kieku nsaqsi hu qed tirrappreżenta il-Parlament l-interess taċ-ċittadini tal-Ewropa jew qed tirrappreżenta n-NATO għax kif tkellmet. Bħala armamenti u xnafin ġiviri. Eżatt. M'għandix saħħa l-Ewropa tibgħat xi armamenti. Diskussjoni ta' saħħa mhux l-irwol tagħha. Mhux l-irwol tagħha, eżatti. Mhux l-irwol tagħha. Dik hi naħseb l-iktar. Hemmhekk għandek inti parti minn inti NATO jew inti il-President tal-Unjoni Ewropea. X'inti? Ġifieri. It-tieni mistoqsija kieku tiegħi tkun jekk inti qed titkellem favur illi tibgħat dawn l-armi u toqgħod tarma l-Ukrajna, jiġifieri l-ġlieda ħatkabbara ovvjament. Indipendentement minn għandu raġun biex niftehmu x'qed ngħidlek għax għandu raġun wieħed jew ieħor. Il-argumentu illi inti trid tagħmilha ta' medjatur. Min jipprova jagħmilha ta' medjatur mhux ħajjiġbed lejn naħa oħra għax inkella mhux medjatur, jgħid jien nagħmilha ta' medjatur. L-argument tiegħi hu illi l-Unjoni Ewropea imissa tkun medjatur mhux toqgħod tarma lill-Ukrajina. Dak l-argument tiegħi. U iktar Dr. Mezzola semmiet lill-CNN illi ċittadini jekk iridu. U jiena x'in smajta. Qatt imma solita. Jien kien hemm xi referendum għal-ċittadini Ewropej biex jiddeċidu ċ-ċittadini Ewropej irridu mhumiex favur illi jibgħatu armi lill-Ewropa. Għax di ħaġa oħra. Jiena kieku bħala ċittadini Ewropej wieħed minn ma nafx kemm 400 miljun. Kieku nixtieq illi jkun hemm ikollok sej bħala poplu Ewropej mhux min qed imexxi fuq il-bażi ta' suq komuni issa qed jieħu deċiżjonijiet biex aħna nibagħtu armi lill-Ukrajina. Dak huwa argument. Jekk aħna din nitkellmu veru li aħna daqshekk demokratiċi ġewwa l-Ewropa, mela ħanaraw il-poplu veru xirid, ħanagħmlu referendum
biex niddeċidu l-Ewropej jridu xikabru il-problema ġewwa l-Ukrajna jibatu l-armi jew le. Naħseb il-maġġoranza tal-poplu x'naħseb jani, naħseb ma jridx li jkollu daw sanzjonijiet, għax daw sanzjonijiet kif saru, ngħid li jiena saru sanzjonijiet, ġibilkom tal-opinjoni tiegħi għazzardad immens għax dina qed naraw problemi li qed ibatu huma qed ibatu l-konsumaturi. Qed naraw hemmhekk jaqtaw id-dawl bil-lejl hemmhekk il-jumejn fil-ġimgħa, pajjiżi oħrajn bħal-Ġermanja u hekk ġifieri jollu l-kontijiet ma nafx kemm l-Italja l-gass sploda nafx kemm il-darba. Ġifieri min qed ibati fl-aħħar mill-aħħar. L-Ewropej. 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 Ġifieri dan jisni nimmaġina jisek għandek it-triq intik barra. U nelek għamlek il-sanzjonijiet ta' u dik it-triq tiegħek. U mbagħad tiġi ndejt li issa ma nafx mit-triq, noqgħod ġewwa. Mekka, dawn jisom mekka. Ġifieri daqqataw bil-Malta daqqataw biex tinkil Malta ġifieri. U letteralment hekk, ġifieri x'għax Industry dak jitkellem fis-sens. Iva. Imma jien naħseb illi saret iktar komplikata minn hekk għax jekk naqbdu fuq l-artiklu li jmiss li qegħdin nitkellmu fuq il-sanzjonijiet kontra r-Russja u dawn qabel ma nitlu għalija forsi kemm nitkellmu fuq di li semmejna diġà ġifieri din jarmaw NATO countries to boost Ukraine's missile defense after massive Russian attacks. Again, jiena biex niftem, biex nagħmilha ċara l kulħadd, jiena kontra kwalunkwe gwerra, jiena anti-war. Ġifieri min jidħol ġo gwerra, jiena il-policy tiegħi dejjem ħajkun għamel mill-aħjar li tista' biex tevita u jekk diġà bdiet ġlieda bejn żewġ partijiet, ara kif ħatamel biex tipprova tasal għal paċi. Ġifieri dak huwa dejjem l-istan, mhux nipprova niġbed lejn naħa jew lejn oħra, jiena dejjem nipprova niġbed lejn il-paċi biex niftehmu, mhux biex nipprova niġbed jew lejn naħa jew lejn oħra. Għalhekk naħseb li l-Ewropa għandha l-rwol illi tkun medjatur, mhux noqogħdu nippruvaw inġeldu l-Ukrajini mar-Russja. Imma jekk inti taqbad fuq l-artiklu li jmiss, għax hawnhekk issa ħaniġu daqsxejn għall-qofol. Mela, Europe hunts for gas, Atlantic LNG carrier rates hit new record. Ġifieri kif naħseb min qed jimxi u jisma' daqsxejn in-news internazzjonali jaf li hemm daqsxejn problemi. Bażikament dak li qed ngħidu. Kompli l-artiklu li jmiss, għax ovvjament rridu naraw. Le, li jmiss. Mela, dan huwa artiklu ta' xi 4 snin ilu. Trump's push to get Europe to import US gas over Russia's. Le, dan huwa reċenti, imma qed jirreferi għal xi ħaġa li ġara xi 4-5 snin ilu. Trump's push jiġri ta' 3 snin ilu is now paying dividends. Jekk tinżel ftit naraw daqsxejn l-artiklu. Former President Donald Trump's push to get Europe to purchase more natural gas from the US is now paying off as Western nations seek to oppose Russian President Putin's invasion of Ukraine. In July 2018, ġifieri 4 snin ilu, Trump told NATO Secretary General Jens Stoltenberg during a meeting in Brussels that Germany was totally controlled by Russia through oil and gas deals. We're supposed to protect you against Russia, sa di oħra. Aħna l-Europa għandna bżonn Amerikani, dika diskussjoni għal dar moħra. But they are paying billions of dollars to Russia. Ġifieri dak iż-żmien meta Trump kien president ried illi jipprova iġib l-Ewropa tibda tixtri il-gas mill-Stati Uniti. Ġifieri prezzijiet ferm ogħla biex niftehmu għax m'hemmx gas pipeline.
Dan trid tiġibhom kif aħna qegħdin nixtru l-gass għaw Malta by transport ġifieri. Jispekulaw in-nies għax l-spekulazzjoni illi il-gas pipeline sataw tajjeb esplodew għal apposta, għajdu għek, biex forsi. Ma trid tara min għandu interess. Eżatt, għalek interess, dak interess. Min għandu interess illi l-pipeline ta' xaħat jisplodi. Ġiviri, di ma bdiċ fi frar, meta il-krizi ġewwa l-Ukrajna bdiet tisserja iktar mill-li kienet fit-2040. Di la ġejja 4-5 snin illi mill-Istati Uniti rridu jippruvaw jibbijaw il-gas lill-Ewropa biex l-Ewropa tkun inqas dipendenti mill-ekonomija mir-Russi. Jiġifieri huma ma rridux li jkun hemm iktar kummerċ bejn l-Ewropa u bejn ir-Russja. Kif jgħidu t-Taljani fra duel litiganti il-terzo gode. Jiġifieri kemm huwa fl-interess tal-Ewropa illi ma jkollniex kummerċ ma' dawk il-pajjiżi taħdejna. Sa tkunx ma' Turkija, tkunx ma' l-Afrika, ma' l-Eġittu, tkunx ma' Russja, ma' pajjiżi oħra tal-Ilvant. Ġifieri l-Ewropa qed tieħu deċiżjonijiet fl-interess tagħha jew forsi fl-interess ta' xi pajjiżi oħra. Glasgow kienet tieħu l-interessi tagħha fis-sens li meta tixximant ir-Russja kien hemm huwa aktar biċi. Ma issa jirġaq tiġu affarijiet jekk ħad ixxi minn xi fil-ieħor ma nasib ħateqpa' jaqbilha vijabbli bħala prezz, però kif naġa ngħidlek, jekk tant ħaqet ħajola l-prezz tal-gass illi mbagħad ikun jaqbilha illi jorħos u tixtri minn hemm, għalkemm ma xejn jiġi bħalma kien oriġinali, imma jinżel minn dal-prezz li għandna issa. U mbagħad in-nies jgħidu mela mmorru ma nixtruh mill-Amerika jew kellha nixtruh mit-Turkija jew allora naqsmu, allora ġifieri dejjem il-prezz dejjem ħajkunu, jekk ħaġġibu mill-bot dejjem ħajkunu la, imma il-puntu illi min-naħa waħda iva, imma il-puntu illi kif semmejna u rajna il-problemi li kien hemm ġewwa Sirja, Venezuela, l-Irak, l-Iran, jiġifieri il-gwerrija dejjem fuq il-gass, fuq iż-żejt, affarijiet oħra wkoll da biex niftehmu. U commodities imma dawn huma affarijiet importanti ħafna. Ġifieri min għandu kontroll u jekk jiena nbiħlilek, ovvjament hemm relazzjoni bejnietna ta' kummerċ. Allora jkun hemm saħħa ta' bejnietna. Ħadd ieħor forsi għandu interess li dak il-kummerċ ma jsirx. Jew għandu interess li l-kummerċ tiegħu jirbaħ kummerċ ta' ħadd ieħor. Jekk inti tmur l-artiklu li jmiss li hawnhekk issa din niġu navviċinaw forsi l-iktar ħaġa illi ħafna nies ma jafux biha. Mela hawnhekk hawn għandna artiklu tal-Associated Press li jgħidlek Putin wants unfriendly countries to pay rubles for gas u dana ħareġ f'Marzu. Fit-23 ta' Marzu ta' dis-sena. Mela biex niftehmu il-kriżi kienet diġà kibret ġewwa l-Ukrajna u kien hemm ħafna problemi intervent militari ġewwa l-Ukrajna. Ta' min isemmi ta' min isemmi Mario illi hemm problem oħra avolja mhijiex ħaġa forsi ta' suġġett tal-lum li għandu x'jaqsam dil-ġlieda ekonomika. Imma ta' min ikun jaf illi jekk ikun hemm missili ġewwa l-Ukrajina dawn il-missili ħajqeduhom fil-parti tal-Ilvant tal-Ukrajina. Ġifieri jekk huma ammirati għal-Russja ħajkunu viċin kemm jista' jkun. Imma il-problema naħseb ħadd mu qed isemmi fil-medja and again mhux biex taqbes jew għal wieħed jew għal ieħor, imma dawn huma fatti
illi ma tistax tinjorhom. U mbagħad tara dawn il-fatti kemm jistgħu jinfluwenzaw il-policies ta' ċerti pajjiżi. Jekk ir-Russja ikollha missili tan-NATO, immaġina l-Ukrajna tidħol fin-NATO. U l-Ukrajna ikollha l-missili fl-Lvant tal-Ukrajna, fuq il-border ġifieri mar-Russja. Il-maġġoranza tan-nies ġewwa l-Lvant tal-Ukrajna huma Russi, huma ta' dem Russu. Mela, jekk ħajkun hemm missile exchange, immaġina, Alla ħares qatt, illi ikun hemm gwerra bejn in-NATO u r-Russja. U għandek il-missili ġewwa l-Lvant tal-Ukrajna tan-NATO u missili tar-Russi. U daw jattakkaw il-xulxin. Il-poplu, in-nies, il-casualties, in-nies li ħajmutu, min ħajkunu? Ir-Russi ġewwa r-Russja. U r-Russi ġewwa l-Ukrajna tal-Lvant. Imma ħadd ma jsemmiha fil-medja, sa mhux biex taqbes għal xi ħadd ieħor, imma ġieħ is-sewwa tista' timmaġina, tista' tifhem l-argument illi pajjiż ma jkunx irid jazzarda illi inti tuża ċittadini Russi bħala human shields biex tqiegħed il-missili tiegħek. Issa jew ħankunu raġonevoli biex nippruvaw nevitaw it-traċedji u l-ħniżrijiet li saru fil-ewwel gwerra dinjija u mbagħad iktar u iktar fit-tieni gwerra dinjija. Jew ħanippruvaw nevitawhom daw. Jew inkella ħanoqogħdu nwebsu rasna. Noqogħdu ngħidu isma' x'aħna għandna raġun, aħna għandna raġun u n-naħa l-oħra m'għandhom raġun ta' xejn. U minflok nagħmluha ta' medjaturi. Kif jgħidu l-Ingliżi you fan the flames or you fuel the flames. U hekk ħan nispiċċjaw allura gwerra oħra u mbagħad ngħidu għax inwaħħlu fl-oħrajn, issa billi twaħħal fl-oħrajn. Għax sa fejn jaf jien fil-gwerra kulħadd jitlef. Fl-aħħar mill-aħħar. Imma għaliex hija importanti, jekk naqraw dal-artiklu jgħidlek illi unfriendly eġitla fil-titlu. Mela għad jgħidlek, Putin wants unfriendly countries to pay rubles for gas. Unfriendly countries huma, ġifieri dawk li tal-punent illi kienu din jibdew jagħmlu dawn is-sanctions kontra r-Russja illi ovvjament bdew jmissu is-saħħa ekonomika tar-Russja. Dana kien fit-23 ta' Marzu ta' dis-sena. Jekk naraw l-artiklu li jmiss li huwa importanti ħafna għax hawnhekk għandna lista ta' sanctions kollha illi ħarġu kontra r-Russja. Issa iftakru dik id-data ta' meta tkellem għall-inqas meta ġie rapportat, 23 ta' Marzu qal isma' aħna imbjew il-gas lilkom bir-rubles. Jiġifieri biex niftehmu, sa 23 ta' Marzu l-Ewropa kienet għadha qed tixtri il-gas. Jekk naraw dawn is-sanctions u tinżel il-dokument kollu. Kollu, inżel, kollu. U lewa sanna kważi, wow. Le, nżil dwit. Komplit laftit. Għaw jibda, itla. Kont kważi wasalt. Itla, komplitla. Le, komplitla. Għax kien hemm il-lista. Ipatila. Wow. Dawn huma il-sanzjonijiet illi ġew ordnati il-packages kontra r-Russja. Ma ħniex noqogħdu naqrawhom kollha, m'hemmx għalfejn. Imma x'in tibdew tarawhom, dawn huma kollha sanzjonijiet li qegħdin jaffettaw il-banek, ir-Russja, il-flus, żammewlhom il-flus ir-Russja, capital market restrictions u tkompli titla. Il-Ġapun l-istess ħaġa, UK kontra il-banek, adds the Central Bank of Russia, March 2nd,
South Korea l-istess, sanctions on Russian banks, etc. Ġifieri dawk kienu. Le, ma dan din il-lista sakemm tasal u jekk titla sa 23 ta' Marzu iqafem, anke dik il-15 ta' Marzu, ban supplies iqafem, 15th March, European Union, ban supplies of energy-related equipment, dik l-ewwel darba, illi missew xi ħaġa li kellha x'taqsam mal-enerġija, ġifieri. Qabel is-sanzjonijiet ma kellhomx jaqsmu mal-enerġija, issa l-ewwel darba missew l-equipment. Mela, ir-Russja fit-23 ta' Marzu ġie rrappurtat aħna ħankomplu nbiegħu jekk tridu il-gas tagħna, imma maħniex ħankomplu nbiegħu bid-dollari. Jiġifieri jekk tridu tixtruh, ixtruh bir-rubles. Jafem. Mario. Le, ma' xax diġa rajna ta' 23 ta' Marzu dak id-dikjerazzjoni tal-President Putin. L-importanza fejni illi qabel il-23 ta' Marzu l-Ewropa kienet għadha qed tixtri il-gas mir-Russja għax ma rridix twaqqal ġebla fuq saqajja. Malli ġie l-President tar-Russja u qal pubblikament jekk tridu tkomplu tixtru l-gas, tridu tixtruh bir-rubles u mhux bid-dollari. Għax parti mill-gwerra ekonomika hija gwerra kontra l-currencies, allora inti tipprova tfarrak u tkisser il-currency ta' pajjiż ieħor. Jekk jiena ħanbieħlek il-gas bid-dollari, x'ħanieħu? Jiena jekk jiena għandi ir-rubel jiena rrid li r-rubel currency tiegħi jekk jiena r-Russja illi tkun b'saħħitha daqskemm aħna l-Ewropa rridu illi l-euro tibqa' b'saħħitha. Ma rridux il xi ħadd jattakkanna l-euro u tibda nieżla għalhekk, jiġifieri inti trid tagħmel affarijiet. Hija m'għaliex niżel mhux anke minħabba affarijiet hekk. Għalhekk waqajna l-ġebla fuq saqajna fl-opinjoni tiegħi. Għax spiċċajna anke waqajna il-currency tagħna. Mentri jekk daw kienu s-sakkadik Amerikan ta' minni ma' l-euro ovvjament. Żgur. Kemm l-istalina kemm l-euro dajfu ma' dawk Amerikan. Ma' dollaru. Għalhekk hu. Iġifieri biex naħseb in-nies ikunu jifmu eżatt x'ġara fil-każ tal-gas. Il-gas qatt ma ġie miċħud mir-Russja illi tgħaddi gas lill-Ewropa u laqqas min-naħa tal-Ewropa rridu illi ma jieħdux gas mir-Russja. Li ġara huwa illi l-Ewropej u l-kumpanniji taż-żejt ma ċċettawx illi jħallsu għal-gas bir-rubles. Dik hija parti essenzjali tal-gwerra ekonomika. Għaliex jekk inti tkompli tuża d-dollaru, ħassaħħaħ id-dollaru u ħassaħħaħ l-ekonomija Amerikana. Jekk inti ħatuża l-euro u tuża ir-rubles, allura inti ħassaħħaħ l-euro jew ħassaħħaħ ir-rubles. Jiġifieri jekk aħna ġewwa l-Ewropa qegħdin influenzati mill-Amerikani biex ma nagħmlux trade f'currencies li mhumiex id-dollaru. Kemm huwa fl-interess tagħna? Spiċċajna fl-opinjoni tiegħi waqqajna l-ġebla fuq saqajna illi rrifjutajna illi nużaw l-Unjoni Ewropea biex niftehmu ta' mhux Malta. Irrifjutat illi tuża ir-rubles biex tkompli tixtri l-gas, allura dawret id-diskors. U qalet aħna maħniex ħankomplu nixtru il-gas minn għandkom, ġifiri minn hemm ġiet, imma din mill-medja ma toħroġ. Ishom għamu fil-ħodu ġewwa Brussell u ddeċidew maħniex ħankomplu nużaw u nixtru il-gas tar-Russja. Ma kienx hekk. Il-problema mhux li ma ridux il-gas tar-Russja, ma ridux jħallsu bir-rubles u mhux għax huma ma ridux, għax ħaddieħor jagħmel pressure fuqhom biex ma jaċċettawx. Għax jekk l-Ewropa tibda tixtri il-gas iż-żejt affarijiet oħra fil-kummerċ internazzjonali u ma tkomplix tuża d-dollaru, allura id-dollar ħajkompli jidajjef.
u il-currencies l-oħra ikunu iktar b'saħħithom. U din hija il-battalja u fuq dik xtaqt nibda nala dal-episodju għalhekk qegħdin naraw gwerra dinjija tal-ekonomija, ekonomikament, għax hija gwerra anki fuq currencies. Mhux kwestjoni ta' gas biss, imma xejn nibdew mbagħad nisimgħu jew mill-medja, jew mill-mexxejja lokali, internazzjonali, l-Ewropa, u jibda jgħidu għax ir-Russja hekk, eċetera, eċetera, għax il-gas hekk għax ma rridux il-gas. Irridu nidħlu iktar fid-dettall u nkunu nifhmu eżatt x'inhu jiġri. X'inhu jiġri wara l-kwinti, x'inhu jiġri fil-ġeopolitika. Il-ġeopolitika dejjem ekonomija. Dejjem ekonomija. Il-ġlieda ekonomika li hija għaddejja llum il-ġurnata hija tant hija kifra u enormi illi ħadd tispiċċa tasal għal gwerra militari mhux biss ġewwa l-Ukrajna, għax l-Ukrajna hija l-ewwel spark. Ħadd tispiċċa. Tiġi ħafna mill-Ukrajna, hekk ħadd tispiċċa, għalhekk jiena qed nibża. Meta nibdew nitkellmu biex l-Ewropa tibgħat iktar armi mill-Ukrajna, għax minn fejn ħadd tispiċċa di. Diġà nafu li hemm ġlieda dinjija fl-ekonomija. Ħankomplu nkabruha. Ma jekk ħankomplu nkabruha, dik il-ġlieda ħadd tiġi gwerra anki militari. U aħna mbagħad aħna nislu fin-nofsu. U aħna xi darba konna non-aligned Alla jbierek. U mhux talli aħna non-aligned. Imma mhux parti mill-Ewropa, parti minn NATO. Għax dawn huma policies ta' NATO li qegħdin jiġu puxjati iktar mill-Amerika. Għandna l-President il-Dr. Metzola mhux taxxaq id-dinja u qed titkellem. Mhux biex taxxaq id-dinja, imma le, ifhimni, kulħadd għandu l-irwol tiegħu. Jiena m'għandix problema, anzi, nħossni gbur illi għandna Maltija President tal-Parlament Ewropej biex niftehmu. Imma jiena mbagħad nibża x'in nibda nisma' ċertu diskors, ċertu narrattiva li la ġejja mill-Amerika, iktar u iktar milli mill-Ewropa. Illi l-Ewropa isa saret kważi il-pudel ta' interessi barra mill-Ewropa. Jew mill-Istati Uniti, jew mill-interessi kif semmejna fl-episodji preċedenti ta' kumpanniji enormi, kumpanniji kbar, anki kumpanniji Ewropej, imma mhux il-kumpanniji Ewropej għandhom jiddeċidu u jfassru policy Ewropea, għandha tkun il-mexxejja tagħna, il-mexxejja Ewropej, mhux imexxu politika bbażata fuq l-interessi ta' ċerti korporazzjonijiet kbar, għax hemmhekk imbagħad nerġgħu naqgħu għal korporatizmu li huwa li qed tmexxi pajjiż jew reġjun l-Ewropa mill-korporazzjonijiet iktar milli mill-gvernijiet. Naħseb nistgħu nsemmu forsi biex nibdew nikkonkludu l-artiklu li jmiss li importanti ħafna wkoll naħseb. Why China buys US debt with treasury bonds. U dana isemmilek mhux biex iċ-Ċina, il-Ġappun ukoll, l-Arabja Sawdita, daw kollha jixtru ħafna bonds Amerikani. Da xi fisser meta pajjiż jixtri bonds Amerikani. Il-bonds huma meta inti tiddejjem bħala pajjiż għandek id-deficit ta' kull sena u għandek imbagħad il-public debt, il-national debt. Inti tikkrea bonds, toħroġ bonds, ħalli il-banek jew pajjiżi jixtru dawk il-bonds biex jiffinanzjaw id-debt tiegħek. Mela, il-Ċina qed tiffinanzja l-istess Saudi Arabia, l-istess il-Ġappun u pajjiżi oħra. Tista' tgħid qed jiffinanzjaw id-debt tal-Amerikani. Aw skont dal-artiklu għandhom iktar minn €1 triljon jekk tinżel kemm minn għalija l-ewwel paragrafu. Nżel ftit, hemmhekk ara, jgħidlek China has steadily accumulated US Treasury securities, ġifieri d-dejn, over the last few decades. As of December ta' sena l-oħra, this Asian nation owns over $1 trillion
or about 3.6% of the 29.6 trillion US national debt at the time. Iġifiri, u l-istess ħaġa l-Ġappun, u l-istess ħaġa Saudi Arabia, etc. Da xi fisser? Iġifiri, f'parti ta' din il-ġlieda tista' tgħid ekonomika fid-dinja, jekk jiena qed nixtri id-dejn tiegħek, jien għandi saħħa fuqek. Għax x'in nibda imbieħ daw il-bonds, il-prezz ta' dawk il-bonds jinżel. U inti ħajkollok problema. Allora jiena għandi nista' nirrikattak għax ngħidlek isma' jiena tant xtrajt ħafna biċċa kbira ta' dejn tiegħek illi ċerti affarijiet ma tistax tagħmilhom li għax jekk tagħmilhom li mbagħad jiena naqbad u imbieħ xeba bonds li inti ħriġ mit-teżor tiegħek u inti l-ekonomija tiegħek nibda jikrolla. L-istess ħaġa iċ-Ċina parti mill-BRICS Nations qed tagħmel ħafna negozju internazzjonali bil-currency tagħha wkoll, mentri qabel kważi kulħadd kienet jagħmel negozju bid-dollaru biss. Dak argumenti ieħor mhux għalfejn nerġgħu nidħlu fid-dettall għax diġà spjegajnieh f'episodju preċedenti. Imma again ġlieda għal min ħajuża l-iktar il-currency tiegħu. Iġveri biex nagħlqu naħseb li jiena li xtaqt nagħmel illum nipprova nagħti indikazzjoni lil min qed isegwina id-dettalji tal-ġlieda li qed issir wara l-kwinti ekonomikament. Illi mbagħad twassal għal-gwerer, twassal għal iktar sanzjonijiet, eccetera, eccetera. U meta nisimma, u bad ovvjament dejjem in-nies jibgħatu fl-aħħar mill-aħħar. Għax anki l-Ukrajina, jiena l-opinjoni tiegħi, illi l-Ukrajina saret isa futbol, illi qed tintuża l-Ukrajina biex ikun hemm dik il-ġlieda kontra min huwa b'saħħtu fil-pajjiżi tal-BRICS. Kontra min qed juża currencies oħra kontra d-dollaru. Kontra min għandu saħħa ta' żejt u ta' gas. Rajna illi anki. Ma nafx xisima, imma l-puntu li bħala ekonomija hija batuta ħafna. U fl-aħħar mill-aħħar, jekk aħna naħsbu illi din il-problema l-ġlieda hija biss fuq l-Ukrajina, qegħdin niżbaljaw. Għax il-ġlieda hija ħafna iktar ibbażata fuq l-interessi wiesa interessi ekonomiċi. Għax id-dinja kif semmejna l-aħħar darba sfortunatament qiegħda tidħol ġo kriżi finanzjarja enormi. Probabbilment ħafna ikbar mill-kriżi tal-1929. Ta' dak li jisir Wall Street Crash li kien l-ikbar kriżi kbira ta' seklu li għadda. U probabbilment li ħajjiġri ħajkun hemm kriżi anki ikbar minn dik issa. Jalla qed niżbalja biex niftehmu jien m'iniex espert ekonomiku minn dak li qed naqra u hemm ħafna esperti ekonomiċi li qegħdin jgħidu dawn l-affarijiet għax min jagħmel riċerki mhux għax jifhem u jippretendi li jifhem kollox għax jipprova jagħmel riċerki u jara l-esperti x'qegħdin jgħidu huma. U jiena xtaqt forsi Mario nieqaf fuq nispiċċa fuq dal-punt. Jiena is-suġġett joġobni ħafna fuq affarijiet internazzjonali li ħajti kollha nipprova nagħmel riċerki u nistudja. Imma illum għadni ma naf xejn nista' ngħid. Avolja għamilt iktar minn 30 sena nipprova nifhem u nistudja, xorta il-ftit li naf huwa minimu, nista' ngħid għadni ma naf xejn. U jiena nagħmel talba waħda biss, illi n-nies aħna l-Maltin min qed jirrappreżentana ġewwa l-Parlament Ewropej, Parlament Malti, eċetera, eċetera, il-gvern, oppożizzjoni, kun min ikun biex niftehmu mhux għax partiti jew ieħor jew għax lemmina xelluk. Għax il-paċi u l-prosperità l-kulħadd
suppost għandhom jiġu peace and prosperity, l-ewwel qabel kollox. Jiena nagħmel talba waħda biss, illi noqogħdu attenti, illi ma niġrux, nibdew nattakkaw u ma nindunawx illi qegħdin nilagħbu logħba nkunu a pawn in someone else's game, kif kien jgħid Napoleon. There are kings and there are pawns. U ma nkunux pawns jekk aħna pajjiż żgħir u għandna il-lussu, il-privileġġ illi għandna ċittadina Maltija illi qiegħda tippresjedi ġewwa l-Parlament Ewropej u dan unur kbir. Noqogħdu attenti. Nippruvaw nużaw l-irwol tagħna u nippruvaw nifhmu x'qed jiġri. U ma narawx l-interessi jew ma nindunawx illi hemm interessi ta' pajjiżi oħra, ta' pajjiżi li għandhom ekonomiji kbar u terzi u qegħdin jippruvaw jisfruttawna u jippruvaw jilabuna għax forsi ċerti affarijiet ma nkunux nafu bihom għax ikun qegħdin isiru wara l-kwinti. Noqogħdu daqsxejn ifhimni, imma noqogħdu attenti. Għax jiena fl-opinjoni umli tiegħi World War III is around the corner. U jalla nisbaljat ħadd m'għandu jippretendi jew jaħseb illi jien irid ikolli raġun, tafu għadi Alla ħares. Għax jien irid nerġa' niġi hawn 3 snin millum Mario ngħid kemm kont qed nisbalja Mario dakinhar u imnalla kont qed nisbalja. Jekk irid ngħid 3 snin millum, mhux irid noqgħod ngħid ara kemm kont bravu, kemm kelli raġun, ma tarax. Imma jiena minn dak li rajt u studjajt dawn is-snin kollha u nara il-feelers kollha li dak li sa daw l-aħħar 6 snin jiena naħseb we are on the edge of another world war. U il-world war diġà teżisti kif qegħdin ngħidu llum f'dan l-episod. Ekonomikament diġà teżisti u xi segwi wara gwerra ekonomika globali, mhux militari. U xtaqt intem fuq l-aħħar. Għana global warming, mux global warming. U nagħmlu karozzi bil-batteries u x'nafjinu il-mis. U ma jsir xejn. U ma jsir xejn. U kif bdejna l-programm illum? U bat nissupplixxu l-armi biex jinħarqu law jinħaraq lem u nkissru l-pontijiet. U dawk u l-militar huma dejjem l-ar transgressors għall-ambjent biex niftehmu. Ġifieri. Imma kif bdejna l-programm illum? Dak il-proġett ta' 2030 il-Development Program tal-United Nations u ngħidlek jekk ħan nispiċċaw illi l-ekonomija ħadd tispiċċa tikkrolla u minn hawn u minn hemm ħan nippruvaw naraw kif ħanamlu u niġġieldu bejnietna u nagħmlu xi gwerra oħra. Għaddiju 2030 ma tarax. U mbagħad żgur li jibqgħu idealiżmu biss u ma jsir xejn. Għax dana ngħidu l-pajjiżi jisma' naqalbu għall-electric cars. U mbagħad nibagħtu il-militar il-karrijiet ġol-Ukrajna mimli jidaħlu ovvjament għax ma jkun gwerra mbagħad xejn mbagħad blaħnina nies, blaħnina l-infrastruttura, blaħnina jaħmorru il-liġijiet kollha kontra l-attakki ċivili jitilqu kollox. Ħadd kisser kollox foresti mill-vent għaddi u kollox. U għaw min. Kull binja t-kisser t-tarġa tibni. Ma tibni, ħatarġa tuża l-materjali li ġej mill-ambjent. Imma mbagħad hawn min ħaj jipprofitta. Bħal meta għamlu gwerra ġewwa l-Iraq, u mbagħad daħlu ċerti kumpaniji anke Amerikani, anke fejn kien involu kampanija li kellu shares fiha il-Viċi President tal-Istati Uniti biex imbagħad ta' parsi qal li kien bieħhom imma aħna l-avukati nafu illi meta tajt li tbieħhom minn hawn minn hemm tbieħhom lill-kumpanija u trust u ma tkunx taf il-beneficial owner minnu. Ma daw in-nies qatt ma kontenti b'dak li għandhom. Dal-miljuni, biljuni jridu mhumiex kontenti, jisom
Direzzjoni Għal-programmi ieħor, Mario. Direzzjoni għandhom jisom jikkomolaw il-miljoni, ma nistax. Għal-programm, għax poteru. Il-poter, il-poter. Il-flus huma tri għal-poter. U il-poter huwa tri għal-flus. Ġifieri nħaw din. Forsi Li għandhom stafel. Ekku. Jiena għażilt l-aħħar artiklu biex nikonkludu fuqa illum. Għadda bil-għidgħad, għax jieħu reklam bxej. Nizzel. Għawek, il-famus marċa su Roma kif jgħidu Taljani, illum inserta. U biex niftema din nisemmuha mhux għax aħna favur il-fasċizmu, laqqa xej, għax jiena antifaxxist 100%, anzi, qed insemmija għaliex qegħdin nagħlqu 100 sena mill-ewwel gvern faxxista li kien ġewwa l-Italja. U dan sar fuq teddid li kien hemm ħajkun hemm dal-famuż marċa su Roma fin-1922, f'Ottubru tal-1922 minn għalija kellhom xi 30,000 faxxist li kienu ħajjagħmlu dal-marċa fuq Ruma. U da twilet l-ewwel gvern fl-Ewropa, gvern faxxista. Jiġifieri dan sar eżattament 100 sena ilu. Illum il-ġurnata insejnihom dawn l-affarijiet, qegħdin navviċinaw kriżi fejn il-faxxiżmu u anki l-komuniżmu biex niftehmu. Għax il-korporatizmu huwa faxxiżmu. Imma il-bailouts tal-kumpaniji kbar huwa tip ta' soċjaliżmu għal biljonarji, Mario. Ġifieri il-problemi li kien hemm 100 sen ilu ħanerġgħu narawhom illum bil-policies li qegħdin infasslu illum u policies anki militari. Hemm ċans, hemm biża' illi l-Ewropa ħaterġa' tispiċċa kriżi enormi kif kienet bdiet fin-1922 100 sen ilu. Noqogħdu attenti l-aħwa illi ma nniżlux kollox illi jgħidulna, ma nkunux daqshekk fidili li nemmnu kollox, nistudjaw bir-reqqa l-affarijiet li qegħdin isiru u jien nagħmel talba lil kulħadd mhux biss biex jaħseb għal rasu, imma min qiegħed xi pożizzjoni ta' saħħa politika li noqogħdu attenti għax il-kriżi illi ġejja iktar u iktar bemminna ħadd ispiċċa kriżi mhux globali biss, ħa nispiċċaw fuq kriżi ta' gwerra globali u din hija ħadd ispiċċa kulħadd ħa jispiċċa jitlef. Jekk ħa noqogħdu niġġieldu u nieħdu sajd u mhux sajd ieħor u ma nagħmluhiex ta' medjaturi, taf min ħa jispiċċa fin-nofs? L-Ewropa. L-Ewropa dejjem l-Ewropa. Dejjem l-Ewropa. Għax dejjem aħna il-battlefield meta jkun hemm xi gwerra kbira dejjem ġewwa l-Ewropa. Dinja kollha ta' biex niftehmu. Imma ġewwa l-Ewropa ara kemm kien hemm gwerra. U noqogħdu attenti għax minn hemm jekk ħan inkomplu niġġieldu u kif jgħidu you beat the war drums u ħafna saber rattling kif jgħidu l-Ingliżi u ħafna diskors li huwa antagonistiku hekk ħan nispiċċaw. U meta pajjiż jgħidlek isma' jiena m'iniex ħanuża l-armi nukleari, imma jekk ħadd tiġi biex teqridni. Mbagħad jiena I keep my options open. Mbagħad ir-risposta ma tkunx jekk inti ħatuża l-armi nukleari ħaneqridek għax hekk smajt jiena fuq in-news illi kien hemm stqarrija mill-Istati Uniti, they will be annihilated, naħseb użaw il-kelma. Don't use nuclear, you will be annihilated. Diġà qalu huma sa temminhomx jew ma temminhomx. Il-kliem iridu jkunu diplomatiċi. Jekk ħanajdu bye-bye għad-diplomazija. U r-Russja tgħid isma' tkomplix tafassni u tipprova teqridni għal kollox għax jiena l-armi nukleari ħanżommhom bħala option. Ma tirrispondix u tgħid
isma' jekk inti qatt tuża xi arma nukleari, I'm going to annihilate you, mela, għal-hemm sejrin, mela. Għal World War III sejrin. Mbagħad nagħmlu ħafna diskors. U mbagħad ħafna diskors sabiħ, u mbagħad probabbilment. U mhux Green Deal, u x'nafien. U mbagħad programmi bħalna jalquhom għax qegħdin ġo gwerra, allura ħadd ma jista' jitkellem, dik oħra. Għax issa qegħdin ġo gwerra u ħadd ma jista' jitkellem, dik oħra. Mbagħad tisma' verżjoni waħda. Mbagħad kulħadd għax dak li jibbottaw l-ewwel li jaqa'. L-ewwel li jispiċċa dak li jkunu qegħdin jibbottaw xi skandal demokrazija l-ewwel li taqa' fil-gwerra. Ekku. It-tieni il-bati, il-poplu ma jbatux il-gbarat. In-nies dejjem jibatu. Dan l-aħħar ħadd ma batu. Għalhekk jiena insostni li jridu nagħmlu minn. Orti forsi ħarsu sensu ta' xoġata. Forsi jekk jaqblu. Irridu nagħmlu minn kollox biex il-paċi insalvuhom minn hawn minn hemm. Għax jekk nispiċċaw fi gwerra, jew xi ħadd xi ħelu jgħid isma' aħjar gwerra għax l-ekonomija tant sejra lura illi ħanfallu għax kulħadd fallu tara nagħmlu gwerra oħra. Dik hija l-ar deċiżjoni li qatt tista' tittieħed għan-nies. Għamil ngħid li l-Prim Ministru kien kawt ħafna. Meta semma sanzjonijiet ma ħax pożizzjoni jisu għal speċi jiena nista' nidħol jekk sanzjonijiet kienu xtajbin jew ħżiena u ma qal xejn ma semmix kien intervista ta' ġematilu. Ġifieri qed joqgħod kawt u jaf li aħna għandna Russi taħba passaportu ġnati, imma qed joqgħod attent jista' jidjax li hemm jewlaw, speċi qed joqgħod neutrali kemm jista' jkun. Naħseb li dik kienet tkun deċiżjoni tajba li qgħod kemm jista' jkun neutrali, ma sfortunatament qegħdin issa fejn tal-Unjoni Ewropea tortament. Xorta ħambatu, jekk mhux bil-gwerra, ħambatu mill-finanzi ma tiġri bil-mod ekonomiku, bil-programm, bil-titlu tal-programm. Bil-mod ekonomiku qed imbagħad. Ekonomikament imbagħtu. ċaqt imbagħtu. Għax rajt il-gvern qed jassorbi għadin oħra, qed jassorbi pereżempju fejn jidħol fuel, fejn jidħol id-dawl, l-enerġija, whatever. Jiġifieri qed jassorbi qed jieħu l-ġwies tal-annimali qed jieħu is-sussidja. U ġaqala għal-Ministru għala li speċi dan pakket huwa akbar minn dak il-pakket tal-Covid. Ma fl-aħħar mill-aħħar mhux innaqqas x'jista' jagħmel il-Gvern u iktar id-dejn l-aħħar darba tkellimna żdied 50%. Mbagħad inkomplu niddejnu. Għadha bada minn ħarsu mhux il-poplu. Għax il-problema hi illi aħna biex ma tiġkienx l-ekonomija, forsi qegħdija tajba, ma għal kemm żmien, kemm nifilħu sena? Ma nafx, sentejn, tlieta, issa x'inhu il-proġett ta' għal kemm snin. Forsi dis-sena, għax dan ma tistax teqpa' tawwal, għax il-pajjiżi oħra bħal Italja hekk tafawha fuq il-poplu. Allura ma tħallas inti il-poplu għax jollew l-gas u l-fjuwil u x'nafien. Imma hawnhekk il-gvern ħada kemm jista' jdum joħodha, kemm jista' ddum fuqhom. Kemm? Għal kemm żmien, ma nafx. U għala ħarsuh, li tifranka l-lum, titħorġu għal. Dik il-problema, iktar ma niddejnu bħala pajjiż, iktar għandhom saħħa fuqna il-pajjiżi l-kbar, għax imbagħad kif għamlu lill-Ukrajna stess u għalu mill-issaqtaw il-pensjonijiet tagħkom u mbagħad hekk jew il-Greċja. U mbagħad ħafna kondizzjonijiet iktar ma tiddejjen, jiġifieri noqogħdu attenti bħala pajjiż illi nippruvaw ma niddejn. Diġà ddejjinna ħafna. Il-pajjiż ħajkollu issa ġejja dil-aġenda tal-Green Deal għandu ħafna affarijiet li ġejjin fuq u l-pajjiż fejn jidħol l-enerġija għaliex issa qed jimbuttaw mill-Ewropa biex iktar speċi ma niddependux miż-żejt, imma sfortunatament inti biex taqleb għal pereżempju l-enerġija li ġejja bħal karozza elettriku, inti tagħmel infrastruttura enormi. Titkisser ħafna tordi għal nisab l-nisma jafuwix. U ġumaddir ħanġib xi ħadd suppost inġinier dal-affarijiet u ħajispjega għandna. Tajjeb, x'ħatkun din biex inti tmur nikollok charging points pereżempju, l-charging points li huma nafuhom bħala fast charge. U għax importanti nisma jafuwix din, inti biex taqleb għal fast charge, inti toħroġ mill-station, mill-substation. U ġieli kellem il-bord, tittamel substation oħra biex tissupplixxi daw, tittaqla toroq, titkisser toroq biex tgħaddi dawn il-cables,
dak tkun bil-post mis-substation. Mhux bħal meta qed jagħmlu dawn is-slow charging points, dak is-slow charging points tieħu mill-triface. Ma tieħux mis-substation. Imma il-fast chargers tib toħodhom bil-post mis-substation u jekk għandek il-bot tagħmel substation. Imma din ħadd nitkellem forsi fuq għall-ġimgħa d-dieħla, ħajkoll l-inġinier ħaniġijaw, għalkom flokok, u ħanidħulu fid-dettall għaliex jien m'iniex l-espert, għalkemm dal-qasam huwa l-qasam fenn-imraħien ħanejdu hekk, però jien m'iniex l-espert fuq daqshekk. Allura ħajtkellem inġinier, ħalli n-nies jisimgħu dejjem minn xi ħadd ieħor u ma jgħidux li qed nivventa jien, għalkemm dan affarijiet nafhom għax huma s-settur tiegħi. Ma ġimgħa d-dieħla jisimgħu widnejju. Ma nafx. Le, nistgħu nagħlqu naħseb. Mela dejjem tkun interessanti. Tajjeb illum sfortunatament fil-bidu kien xejn interruzzjoni imma tħanna hawnhekk issa segwuh anke fuq il-YouTube min qed jagħmel xi mistoqsijiet jekk irid nagħtu iċ-ċans li jista' jagħmel ma jidhirx li kien hawn xi mistoqsijiet. As-such jiena ħabbit nisimgħek għaliex isek qed tagħmel lecture. Ma nafx jista' jagħti l-każ. Kien interessanti, ċertu affarijiet għax jgħiddulek minn ġa moħħok, imma mbagħad tisma' tibda tgħid jista' jkun jew tifhem tibda tirraġuna b'mod differenti. Jiena kif fatt fil-bidu l-idea mhux biex nipprova nagħmel xi kawża għal xi pajjiż jew ieħor, imma biex in-nies jaraw x'ikun qed isir wara l-kwinti. U jagħmel connections bejn ħaġa oħra to be able to join the dots biex jara eżattament il-ġeopolitika kif qed taħdem kif qed titfassal. U ovvjament il-politiċi iktar u iktar għandhom iktar joqogħdu attenti għall-affarijiet ġeopolitiċi, forsi aħna Malta anki l-politiċi tagħna nafsu ħafna fuq l-affarijiet lokali tagħna u għandna raġun ovvjament għax dawk l-iktar. Imma tant saret il-ġeopolitika li qed tolqot lilna wkoll illi aħna Malta, il-Maltin u anki l-politiċi li għandna jridu jkunu kemm jista' jkun esperti għal ġeopolitika wkoll. Biex ċerti affarijiet ma jaqgħux għalihom u nispiċċaw kif kien qal Napoleon pawns as opposed to kings u pajjiż ta' parti pajjiż indipendenti u nispiċċaw pawns as opposed to kings. Għadna żgur nies jafu li l-ewwel kien l-Covid u laqtitna drastikament. Issa għandna gwerra qed tolqotna iktar. Għal-Covid għadha hemmhekk, jiġifieri ma nafux sa jiġri għax dina dika wkoll hemm xi pajjiżi jridu jerġgħu daħlu l-Moska għandu kun il-Kanada, ma smajt, ma insomma, nagħdu wkoll fuq ġifieri l-istituzzjoni oħrajn. Għandar boħra. Eżatt. Imma ġifieri l-affarijiet jaffettwawna. L-lor tal-ħajja l-poplu tħossa ħafna nies ovvjament issa bħalissa qed jieħdu ċans anke forsi jollu ġi xejn iżejjed. Però hemm qiegħda, ġifieri. U l-kriżi finanzjarja globali ħankomplu nħossuha ħafna. Id-dollar jekk issaħħaħ, dak li nixtara kollu bid-dollaru, ħajġi għoli. Eventwalment id-dollaru jikrolla wkoll. Il-currencies kollha jikrolla. Ilhom jgħidu ħafna snin illi kollha, ġifieri l-ekonomija tad-dinja ħatgħaddi minn kriżi enormi. Ovvjament Malta ħadd tispiċċa d-dati wkoll. Mela hawnhekk ringrazzja l-avukat Rolfo Aragonesi li tina dejjem elezzjonijiet u nieħdu gost isimgħuhom dal-video interessanti li talmu anke kif targumentaw għaliex huma affarijiet orajt kollox huwa soġġettiv at the end of the day. Ġifieri l-opinjoni kulħadd jista' forsi jgħidlek isma' kieku għax hekk jew għax hekk. Ma jfissirx li xi ħadd ħajjaqbel miegħek imma l-importanti li kulħadd għandu dritt jesprimi ruħu. Mhux għax in-naħa l-oħra ma jistax jesprimi ruħu. Kwalunkwe suġġett għax dik oħra dik importanti ħafna. Għax inkella ma tkunx tista' tara tifhem argument jekk inti ħadd tisma' naħa waħda biss ma tarax. Ma din oħra dina ma nafx x'inhi din imma din issa parti mill-komuniżmu tajjeb li jgħidu huwa biss tajjeb ma nafx tista' ma nafx. Totalitarjanizmu, għax it-totalitarjanizmu li jgħid l-istat li jgħid min qiegħed imexxi u ħadd ieħor ma jistax jesprimi ruħu, ma jistax. Ma jindaħal pereżempju l-Facebook jekk jalaqlek il-programm ma tkun għamel xi ħażin l-istat ma jista' jagħmel xejn. Għalhekk jidħol il-korporatizmu għax il-korporazzjonijiet għandhom saħħa
ħafna minnhom iktar minn ċerti pajjiżi, iktar u iktar pajjiżi żgħar bħal tagħna, għax aħna pajjiż żgħir. U ċerti korporazzjonijiet huma b'saħħithom immens, għandhom poter u influenza enormi, lobbying power, flus enormi. U x'ħin tibda tikkrolla l-ekonomija, u mbagħad dawn il-kumpaniji kbar jgħidu they're too big to fail u jagħmlu xi bailouts. Ġifieri l-idea tas-soċjaliżmu hi illi inti tgħin min huwa batut, mhux tgħin il-biljonarji illi fallow minħabba il-reba tagħhom, minħabba il-policies tagħhom biex jagħmlu iktar flus u spiċċaw ikkrollaw u mbagħad tagħmel bailouts għalihom. Allora tiġi soċjaliżmu għall-biljonarji. U mbagħad min qed jibbejlhom in-nies. Mela dak mhux soċjaliżmu, soċjaliżmu għall-biljonarji. Li hija ridikola, hija assurda u Mario. Irridu nagħmlu programm fuq il-carbon tax xi darba. Għadina ma nafx għandek idea fuq il-carbon tax. Nagħmlu programm episodju ieħor. Carbon tax fuq episodju ieħor għaliex in-nies li jafux u kif ħadd affettwa iktar l-ċittadin ovvjament mill-korporazzjonijiet. U mill-industri xi tajjeb. Għal darba oħra.